Proposti mill-Partit Nazzjonalista li jiffukaw kemm fuq pjan immedjat kif ukoll fuq pjan iktar fit-tul. Proposti b'għajnuniet speċifiċi għall oqsma kollha li jmissu direttament mas-settur turistiku. Laqtitna ħafna il-mod ta' tuba sejt, ġifieri nibdew b'sentejn nifokaw fuq l-irkupru bi-stimulus finanzjarju biex nerġgħu nibdew l-irkupru u mbagħad 8 snin direzzjoni għat-turiżmu tal-futur. Tonna mill-Assoċjazzjoni tal-Aġenzija tal-Vjaġġar u tat-Turiżmu qal li l-aktar ħaġa li laqtithom kienet il-proposta li se jkun hemm għajnuniet li permezz tagħhom huma jkunu jistgħu jkomplu jagħmlu riklam għal Malta bħala destinazzjoni turistika. Min-naħa tiegħu il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering Ruben Buttigieg qal li dan huwa pjan holistiku bil-proposti li jolqtu direttament lis-settur li huwa jirrappreżenta. Il-proposta ta' tnaqqis ta' VAT fis-settur li hija fundamentali għas-sostenibilità ta' dan is-settur. Dan għandu jwassal messaġġ pożittiv li Malta qed tikkompeti ma' pajjiżi oħrajn. Buttigieg qal li permezz ta' dawn il-proposti tal-Partit Nazzjonalista pajjiżna jista' jidħol f'niċex il permezz tagħhom nistgħu nattiraw aktar turisti lejn pajjiżna.